Il-Gvern ta' Roberta Bela jrid iċaħħad li ċittadin privat milli jkun jista' jitlob għal ftuħ ta' inkjesta maġisterjali. Is-sistema kif inhi bħalissa isservi ta' għodda sabiex titwetaq il-ġustizzja u Bela u sħabu din iridu jostokolawha. Sosna dan ix-Shadow Minister għall-Ġustizzja Karola Aquilina waqt dibattitu fuq is-Super One mal-Ministru Jonathan Attard kif insista li dan mhux biss qed jgħiduh il-Partit Nazzjonalista flimkien mal-għaqdiet u esperti iżda anke l-Prim Imħallef Emeritu Silvio Camilleri illi saħaq ċaru tont li din il-liġi il-Gvern qed jimbotta biex jipproteġi lil ta' madwaru. Bil-Ministru jasal jattakka lil Prim Imħallef Emeritu għax ma jaqbilx miegħu. Jidher li sab delizzju ġdid issa jikkummenta taħt kull artikolu fuq it-Times basta jikkritika lill-Gvern. Jiena nħalli l-ġudizzju f'dawk li jifhmu fil-liġi dwar il-kummenti li għamel Silvio Camilleri. Karola Aquilina insista li fil-waqt li f'pajjiżna hawn diversi oqsma fil-liġi fejn il-Gvern għandu jtejjeb u ilu rieqed fuqhom snin biex jipproteġi lil tal-qalbet isib il-ħin biex iħaffef. Eluf ta' nies inwaħlin il-qorti ta' kuljum jistennew li ssir ġustizzja magħhom u mal-familja tagħhom. Għandna mijiet ta' nies jistennew biex jgħaddu ġuri u proċeduri oħra. Dik il-Gvern ma jibdilix. Imma din liġi biex isalva lil politiċi laburisti korrotti. Iva din il-liġi li jagħmilha mill-lejl għan-nar. Il-Deputat Nazzjonalista spjega li ċ-ċittadin għandu dritt jażel għand min irid imur jekk mhux għand il-Kummissarju tal-Pulizija jew għand il-Maġistrat inkwirenti. Iżda Roberta Bela jrid jibqa' jżomm il-kontroll. Iċ-ċittadin privat mhux ir-rwol tiegħu joqgħod iġib il-provi, dak huwa ir-rwol tal-Maġistrat li jikkonserva il-provi illi jsib la darba jibda investigazzjoni. Imma il-Gvern irid iċaħħad lin-nies mid-dritt illi jmorru għand il-Maġistrat. Irid illi jżomm kontroll. Karola Aquilina ssaħaq illi grazzi għall inkjesti maġisterjali mitluba mill-privat numru ta' persuni qrib il-Partit Laburista illum jinsabu il-qorti akkużati fost oħrajn bi frodi u korruzzjoni. Huwa propju għalhekk li Roberta Bela u sħabu jridu jaħtfu l-kontroll minn fuq il-qrati. Purċissjoni deputati tal-Partit Laburista mtellajn il-qorti fuq hekk. Dawn kollha riżultat ta' dak li sabu l-esperti u dak li konkludew il-maġistrati ta' pajjiżna. Jaw il-Ministru m'għandux fiduċja fil-maġistrati ta' pajjiżna, jien għandi fiduċja fil-maġistrati kollha ta' pajjiżna, jien għandi fiduċja fihom u fil-konklużjonijiet li jaslu għalihom f'inkjesti maġisterjali u fil-każijiet li huma jippresjedu. Il-Ministru jidher li m'għandux fiduċja fihom. Maġġat jgħid bħalma jgħid il-Prim Ministru li hemm uħud min ma minsomx tresqu l-qorti, issa minnu l-Prim Ministru u l-Ministru tal-Ġustizzja ħajiddeċidi hu min jitressa l-qorti. Intant mistoqsi dwar id-deputat Laburista Carmelo Abela, Karola Aquilina korreġa lil preżentatur u saħaq li qatt ma kien hemm inkjesta fil-konfront ta' Abela. U staqsa li jekk verament il-Prim Ministru għandu fiduċja fih għaliex ma jerġax jidaħlu lura fil-kabinett u mhux jużah biss. Però issa toqgħodux tużaw il-Carmelo Abela, issa mill-kliem tridu tgħaddu għall-fatti. Jekk vera temnu li Carmelo Abela ma kienx involut fil-hold-up tal-HSBC. Jekk intom temnu hekk. Għaliex ma tarġgħux tagħmluh Ministru. Għax issa ċans prova tittuwa. Il-Partit Laburista jagħti l-aqwa prova, il-Prim Ministru jagħmel l-aqwa prova. Jekk għandu fiduċja f'Carmelo Abela, għandu jagħmlu Ministru llum qabel għada. Jekk intom għandkom fiduċja f'Carmelo Abela, il-Prim Ministru għandu illum qabel għada jagħmlu Ministru minn ġdid. Jekk ma jagħmlux ikun qed jgħaddi ġudizzju fuq, ta' jkun qed jgħid li m'għandux fiduċja fih. Fl-istess waqt tħalluh backbencher. Għaliex? Għax m'għandkomx fiduċja fih, mhux vera għandkom fiduċja fih. Kieku għandkom fiduċja fih, l-għada li ntqatal libel kontu tagħmluh Ministru minn ġdid. Imma l-Prim Ministru m'għamlux Ministru minn ġdid, il-Carmelo Abela ħalla l-Bajrin Camilleri Ministru minn floku. Dik għandkom tispjegaw lin-nies għalfejn il-Prim Ministru Roberta Bela għadu sissa wara li Carmelo Abela rebaħ il-libel, m'għamlux Ministru mill-ġdid. Karola Aquilina temm illi l-obbligu taċ-ċittadin mhux illi jkun u li jsib il-provi għal daqstant insista li l-Partit Nazzjonalista se jivvota kontra il-partijiet mill-liġi li ċaħdu id-dritt tal-ġustizzja lill familji Maltin u Awċin. Aħna ser nivvotaw kontra dawk il-partijiet mill-liġi illi huma jieħdu il-pajjiż lura li ċaħdu lin-nies mid-dritti li jitolbu inkjesta maġisterjali. Francesco Catania, Net News.